L-14 ta' Settembru jimmarka l-bidu ta' sena oħra ta' ħidma għal Parlament Ewropew. Dan hekk kif il-Parlament Ewropew u anke l-Kummissjoni Ewropea għaddejjin bl-aħħar preparamenti sabiex jitwassal id-diskors tal-President Ursula von der Leyen fi Strasburgu. Von der Leyen se tkun qed tindirizza lill-MPs mis-27 pajjiż imsieħeb fl-Unjoni sabiex tippreżenta l-pjan li għandha l-Kummissjoni immexxija minnha għal din is-sena li ġejja. Hawnhekk il-gruppi politiċi Ewropej se jkollhom iċ-ċans li jindirizzaw anke x-xogħol li sar matul is-sena li għaddiet mill-Kummissjoni li se tkun taħt l-iskrutinju tal-MPs minn madwar il-pajjiżi membri. Jidher li matul dawn il-ġranet it-temi prinċipali diskussi se jkunu il-housing affordabbli, l-estensjoni tal-Unjoni Ewropea, id-diġitalizzazzjoni u r-reżiljenza diġitali, l-ambjent u anke l-ekonomija Ewropea. NetNews jinsab propju fi Strasburgu sabiex isegwi dan id-diskors u se jkun qed jirrapporta live l-iżviluppi kollha mill-plenarja. Dan id-diskors se jkun l-ewwel wieħed ta' din il-Kummissjoni li jinħatret propju f'Diċembru tal-2024 u huwa t-tieni wieħed immexxi mill-President Ursula von der Leyen. L-State of the Union se jkun qed jibda fid-9 ta' filgħodu. Intant numru ta' MPs li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw kif diversi deputati Ewropej se jkunu qed jafsu fuq ir-reżiljenza diġitali e kif qed jiġu diskussi metodi kif l-Unjoni Ewropea tkun aktar b'saħħitha fejn tidħol id-diġitalizzazzjoni sabiex l-Unjoni Ewropea ma tibqax tiddependi fuq kumpaniji l barra mill-Unjoni f'dan is-settur.